Biex jagħti xturu d-deputat nazzjonalista Tony Bezzina ġie l-ħaddiema li kienu jaqgħu taħtu jiffirmaw dikjarazzjoni falsa taħt ġurament. Dan jirriżulta minn investigazzjoni li kienet saret fl-2012 u kienet inżammet mistura minn gvern nazzjonalista. Il-kontenut tal-investigazzjoni kien żvelat mill-ġurnal Kulħadd. Jirriżulta li l-perit Tony Bezzina kien ordna ħaddiema fis-settur pubbliku biex jagħmlu xogħol fuq il-każin tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq. Ix-xogħol sar fuq darbtejn minn 3 ħaddiema li kienu jaħdmu ir-Rapid Intervention Unit tal-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali illi minnu kien responsabbli George Pulicino. Qabel marru iż-Żurrieq il-ħaddiema intalbu jbidlu t-t-shirts tax-xogħol u għall-bidu kien minn għalihom li sejrin jagħmlu xi xogħol għand Bezzina nnifsu. Ftit aktar minn sentejn ilu, il-ġurnal Kulħadd kien żvela l-każ u b'reazzjoni Bezzina kien talab lil ħaddiema jiffirmaw dikjarazzjoni miktuba minnu. Dikjarazzjoni li kienet tajt li x-xogħol fil-każin għamluh b'mod volontarju. Iżda quddiem il-Bord ta' Investigazzjoni li saret wara li l-każ ħareġ fil-midja, il-ħaddiema qalu b'mod ċar li huma kienu mġiela jiffirmaw id-dikjarazzjoni minn Tony Bezzina li dak iż-żmien kien superjur tagħhom. Bezzina kien ippreżentalhom karta miktuba u filwaqt li qalilhom li mixejn talabhom jiffirmaw. Fuq il-karta kien hemm miktub li t-tibjid u t-tisbieħ fil-każin għamluh b'mod volontarju. Tant kien hemm pressjoni biex id-dikjarazzjoni ssir illi lil wieħed mill-ħaddiema marru għalih biex jiffirma l-karta f'jum il-funeral tommu. Għal Bezzina ma kienx biżżejjed u jumejn wara ħall-ħaddiema għand notar biex jiffirmaw affidavit fl-istess sens. Għand notar il-ħaddiema twasslu mix-xufier tad-deputat Tony Bezzina. Fir-rapport tal-Bord ta' Investigazzjoni hemm dikjarazzjoni ċara mit-3 ħaddiema fejn jgħidu b'mod ċar illi ma jħalli ebda dubju li Tony Bezzina ġalhom jagħmlu affidavit bi stqarrijiet folots. Dan għaliex ma kien veru xejn li x-xogħol għamluh b'mod volontarju. Din l-investigazzjoni tlestit f'Mejju 2012. Jirriżulta li l-inkjesta nżammet mistura biex Tony Bezzina jkun jista' jikkontesta mingħajr problemi l-elezzjoni ġenerali fuq il-5 distrett. Din id-deċiżjoni ttieħdet fi żmien li Simon Busuttil kien delegat speċjali ta' Lorenz Gonzi u anke viċi kap. Wara l-elezzjoni, Simon Busuttil ħatar lil Tony Bezzina bħala Shadow Minister ta' Trasport Pubbliku u issa fdalu l-bidja u s-sajd.